Skont l-aktar studju reċenti li sar dwar il-kwalità tal-ħajja f'pajjiżna minn Expat Outsider, Malta qiegħda kull ma jmur tiżżerżaq l-isfel fl-indiċi internazzjonali u m'għadix serena bħal qabel. Dan in-nuqqas ta' serenità fil-pajjiż kien fost l-aktar fatturi li ħasseb lil dawk li rispondew għal mistoqsijiet, fejn il-parteċipanti semmew kif is-sitwazzjoni politika f'Malta qiegħda taffettwhom dejjem aktar b'mod negattiv. Sa ftit ilu Malta kienet fit-tieni post f'dan l-indiċi u pajjiżna kien meqjus li joffri kwalità ta' ħajja eċċezzjonali. Inkwetanti l-fatt li dan l-istħarriġ ta' reputazzjoni globali jgħid li l-korruzzjoni tinsab mifruxa f'kull livell tas-soċjetà tagħna. Kompla li l-korruzzjoni qiegħda f'kull aspett tal-governanza tal-pajjiż u hija disgustanti. Anke fl-aktar settur li Malta klassifikat tajjeb meta mqabbla mal-pajjiżi l-oħra, jiġifieri fil-qasam tad-divertiment, pajjiżna niżel mit-8 għal 13-il post. Skont dan l-indiċi fil-waqt li Malta kienet tinsab fil-21 post is-sena ta' qabel f'dik li saħħa u sigurtà, issa tinsab fil-35 u 38 post rispettivament. Pajjiżna niżel mis-7 għad 29 post f'dik li kuntentizza, meta suppost, skont il-Prim Ministru, qed ngħixu l-aqwa żmien. Intant f'dan is-survey instab li Spanja, l-Portugal u t-Taiwan għandhom l-aqwa kwalità ta' ħajja. Is-survey isir fost persuni barranin u sar bejn frar u Marzu tas-sena li għaddiet fi 68 pajjiż madwar id-dinja, fih ipparteċipaw 18,000 persuna.